Nhar it-tnejn se tkun diskussa l-istrateġija ġenerali tal-Korp tal-Pulizija fil-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali tal-Parlament. Id-dokument diskuss mistenni jkun wieħed ta' strateġija meqjusa bħala ta' livell għoli. Il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela qal li dan ser ikun l-ewwel attentat serju biex il-Korp tal-Pulizija jibda jkun imħaddem permezz ta' strateġija proattiva. Mhux se nitkellmu fuq id-dettalji ta' se jkun fiha l-istrateġija, anke għax dawn għadhom qed jinħmew u qed isiru. Imma se nitkellmu fuq direzzjoni ġenerali fuq punti ta' strateġija ħanajdu hekk bħala ħsieb għat-triq il-qudiem fil-Korp tal-Pulizija. Il-ħsieb ta' din l-istrateġija huwa li l-Korp tal-Pulizija jitmexxa b'mod modern u li jirrifletti l-ħtiġijiet mitluba mill-istess korp fil-preżent u l-futur. Dan ma jirrikjedix biss investiment kontinwu fl-assi tiegħu, imma r-reviżjoni kemm tal-istruttura, l-amministrazzjoni tat-talenti u s-simplifikazzjoni tal-proċeduri biex titnaqqas il-burokrazija u tiżdied l-effiċjenza. Dokument simili kien sar 20 sena ilu, ma dana kollu kien baqa' fuq l-iskaffa. 96 u 98 kien sar tentattiv ieħor fej sar anki dokument b'analiżi anki xjentifika u b'analiżi anki pjuttost wiesa fuq il-Korp tal-Pulizija. Kien ġie determinat dak iż-żmien li madwar bejn 300 għal 500 pulizija qed jagħmlu xogħol li mhuwiex strettament ix-xogħol ta' pulizija. Bħala parti mill-proċess ta' konsultazzjoni saru diversi laqat mal-Pulizija tal-Ases u skwadri speċjali, kif ukoll sar kwestjonarju anonimu fid-djar tal-Pulizija. Il-Ministru Abela jgħid li l-akbar sfida hi li aktar pulizija jibdew jagħmlu xogħol ta' pulizija u għalhekk ser issir il-ħatra ta' kap eżekuttiv ġdid tal-Korp. Fost dawn hemm il-mudell tal-Pulizija Metropolitana f'Londra. Ħallu numru ta' civilians fil-Korp tal-Pulizija. U allura ix-xogħol li jistgħu jagħmluh civilians, naturalment wieħed irid jieħu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa f'dan is-sens, imma jagħmluh is-civilians mhux il-pulizija bl-uniformi, dak għaddew minnu diġà dak il-perjodu u addirittura issa jaħsbu anki biex ċertu xogħlijiet dej farm out lill-kumpaniji privati. Il-Ministru Abela tem jgħid li l-Korp għandu jinvesti fl-aqwa riżors tiegħu, ir-riżors uman.